Il-Fuel Hub ser jiġġenera ġid kbir fl-ekonomija ta' pajjiżna. Saħqet dan l-esperta marittima l-avukat Anne Fenech kif fil-programm NetLive tkellmet fit-tul dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista il-Mediterranean Fuel Hub. Ben Fenech tisħaq li permezz ta' dan il-proġett apparti li ser ikun ċentru ta' bunkering, pajjiżna ser jibda jipprovdi anke fuels notfa waqt li saħqet li aktar kemm jgħaddi żmien dan il-hub ikun jista' joffri wkoll servizzi ġodda. L-avukat Anne Fenech spjegat għaliex dan il-proġett huwa wieħed innovattiv u fakret li l-pożizzjoni ta' Malta hija waħda unika sabiex dan il-proġett ikun wieħed ta' valur miżjud għaliex ser ikun frotta perfetta għal bastimenti. Bastiment kuljum jaħli il-fuel, jaħli il-ħin biex imur minn A għal B u l-ħin fil-navigazzjoni jiswa l-flus. Mela bastiment li jrid imur minn hawn għal hawn u minn Ġibilta għas-Suez daħa jiġbidlek linja dritta kemm jista' jkun. U l-bambin, Rodrik u l-ispettaturi, ma tantx tagħna affarijiet, jiġifieri bħala riżorsi, ħaġa imma imprezzabbli li tagħna l-pożizzjoni tagħna f'nofs il-Mediterran. Għaliex dawn il-vapuri kollha li għadni kemm spjegajt li jridu jgħaddu l-iktar rotta diretta biex jaslu minn hemm għal hemm u minn hemm għal hawn hija li jgħaddu minn bejna u bejn Sqallija. Ikomplet tisħaq li dan il-proġett huwa wieħed eċitanti u innovattiv u qalet ukoll li kull min jaħdem fis-settur marittimu qed jara tama li pajjiżna kapaċi jilħaq orizzonti ġodda b'miljuni kbar fl-ekonomija ta' Malta u xogħlijiet li jħallsu tajjeb. Din hija xi ħaġa. Dan huwa proġett eċitanti u wieħed huwa proġett li jista' jpoġġi lil Malta fuq il-mappa ukoll għal raġuni bħal di fej dawn il-bastimenti issa tal-futur, tal-preżent u tal-futur jistgħu jiġu jibbankarjaw u jibqgħu sejrin. U għalhekk dan huwa proġett li ser isaħħaħ il-prodott marittimu Malti. Għaliex dak aktar ma jiġu bastimenti, jekk ħadda ħajjiqaf għall-LNG refueling, da ser jippikja il-supplies, ser jagħmel il-crew changes. Jiġifieri il-valur miżjud huwa sinifikanti. Anne Fenech saħqet li permezz ta' dan il-proġett ser ikun hemm it-tneħħija tat-tanker tal-LNG li jinsab fil-bajja ta' Marsa Xlokk.